Għandek bżonn ħbiberija, bada tkun ftaħ kbir, u meta tirbaħ tista tħabbat Dahrek. Agħmel dak li tista pjan ġdid mbagħad tibqa ħaj. Ma tistax tagħmel kollox waħdek ma' ħbibek biex tibqa ħaj. Kien jidher idea tajba, imma kelli nqatel l-idea tiegħek. Il-aħħar jassal dak li jridu helikopter. Għanna nsemmu l-ħal biex jana mis-smewwiet u mbagħad nibqgħu ħajjin. Għandi sajn żejda, ħalliha biss. Trid għajnuna? Le, kollox sew grazzi. X'kienet taħseb? Għalfejn għamilt mistoqsija fl-aħħar. Aħna nistgħu mutu mix-xemx jew ir-riħ għaliex il-ħbiberija mhux biżżejjed, issa ninsew il-bromanza aħna nibqgħu ħaj bis-salvataġġ.